L-ebda żvilupp ġdid brabta ma' din tal-gas li se jiskadi f'inqas minn xarejn. Fi kliem sempliċi, jekk pajjiżna ma jkollux provvista tal-gas għat-tanker li hemm fil-bajja ta' Marsaxlok, il-gvern ikollu jistrieħ prinċiparjament fuq l-interconnector li jaqgħad lil Malta ma' Sqalija. U għalhekk Net News tul il-jum ta' tnejn staqsel il-Prim Ministru Robert Abela jekk dan id-din li se jiskadi fawissu hux konkluż. Il-Ministru Mirjam Dalli l-inselmela tal-ħidma tagħha, it-tekniċi Rajin Fava, l-Inġinier Rajin Fava fisem Lena Malta li qed imexxu it-taħdidiet il-Kumitat Evalwazzjoni li qed jagħmel dak ix-xogħol hemmhekk fejn. Friadu mhux konkluż però. Se jkun konkluż fi żmien biżejjed biex il-garanzija tal-provvista tkun waħda. Sibx ħallejtu naqal l-aħħar dan qas minn xarejn oħra qed ngħid. Assolutament, l-affarijiet saru bil-mod kif kellhom isiru. Dan l-istazzjoni issa ilu xhuri jistaqsi xi żviluppi kien hemm brabta ma' dan id-deal kemm lill-Prim Ministru Abela kif ukoll lill-Ministru Mirjam Dalli u s'issa jidher li ma kien hemm l-ebda kambjament u li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin. Illi jfisser li għadna mingħajr deal finali biex pajjiżna jibqa' jkollu provvista ta' gas. Tafu kemm se jkun jiswa jekk jisu wasaltu viċin? Dik hija aħbar li nkunu nistgħu nħabbruha meta jingħalqu n-negozjati b'mod Dan għadu mhux stabbilit laqas. Dak se jkunu dik se jiġi mħabbra naturalment it-trasparenza titlob li dak kollu illi jsir se jkun soġġett tal-iskrutinju pubbliku. U ma' min ħajsir id-deal tista' tgħidilna? Jiġi mħabbar fil-waqt opportun. Ma dik hemm l-ebda kambjament mill-aħħar li saqsejnik lilek u l-Ministru Dalli. Didiet u l-proċess ta' evalwazzjoni baqa' għaddej meta naslu fil-fażi finali ta' dak l-istess proċess naturalment ikun hemm mitħabbiriet kollha. Il-ftehim għall provvista tal-gas kien ġie spjegat fil-pjan ta' emerġenza li tfassal fl-2022 meta sar ftehim bejn il-fornituri tal-LNG u l-Gvern biex Malta tirċievi provvista sal-2026. Deal li issa jiskadi propju f'Awwissu li ġej.